Terremot li laqat il-gżira Ġappuniża ta' Hokkaido ħasat il-ħajja ta' madwar 8 persuni u 40 oħra għadhom qed jiġu mfittxija mill-ħaddiema tas-salvataġġ. Il-terremot kejjel qawwa ta' 6.7 fuq l-iskala Richter, xi ħaġa mhux tas-soltu f'dawn l-inħawi tal-pajjiż. One News tkellem ma' John Busuttil li bħalissa ibnu Damien qed jgħix Sapporo f'Hokkaido. Huwa spjega kif f'dawn l-inħawi mhux soltu jkun hemm dan it-tip ta' terremoti u għalhekk ir-residenti huma inkwetati ferm. Ibnu ilu madwar 14-il sena jgħix il-Ġappun u dan huwa l-ikbar terremot li qatt ħassew. Il-bieraħ xi 10 billi ċempilli t-tifel u jien dak il-ħin edda kif ċempilli bħalissa, tifhem mhix normali u mill-ewwel ħatqata, però qatt ma bsart għalli dadi jew terremot kbir. Għalli għatma esperjenzajt terremot bħal da, kien 6.6 fuq il-Richter scale għaw, u għalli li ju kien qiegħed xora xjaħdem bil-lejl f'restorant u klab u l-mara u t-tifla tiegħu kienu d-dar. U għalli dam xi 20 sekonda jiċċaqalqu, għalli jiċċaqlaqna, ġifieri tal-ġen, għalli kien imwerwer. Ftit sal-ħin wara t-terremot inqata' d-dawl mal-belt kollha, xi ħaġa li wkoll ħasbet lil Damien ibn John għax hu juża r-rota biex imur ix-xogħol. U għalli l-biża' tiegħi li jlaqgħu lights m'hawn xejn, kull dlam ċappa u irid isħu r-rota li beda jibża li jistgħu wkoll li tajruh b'xi karozza. Sat tant però wasa jien qedlu bqajt miegħu qedlu suq qedlu ċempilli kif tasal mill-ewwel. Kif wasal id-dar ċempilli għax inċerta li il-linji ma nqatawx tat-telefons, daw li nqataw mal-linji niew, dik kont fortunat għax kieku kont inkun iżjed imwerwer għax kont norqod. U baqa' dejjem miegħi għalissa qed nibżgħu mill-aftershocks. Kmieni filgħodu inqataw il-linji tat-telefons u residenti kienu mwissija ma jibatux lil uliedhom l-iskola u ma jmorrux għax-xogħol għax kienu mistennija aktar teżżiżiet b'saħħithom. Sadattant il-mara tiegħu marret tixtri mis-supermarket taħdejhom il-ilma, għax l-ilma kien se jkun problema, u damet sati u nofs bil-nies u kiwijiet li kien hemm. Però xsaw l-ilma u xsaw kollox, il-gvern qed jgħidulhom fuq it-television issa billi ġiddaw qed issegwu l-istruzzjonijiet kollha li qed itihom il-gvern. Għalkemm huma xi ftit imbeżża l-familja ta' Damien jinsabu qawwijin u sħaħ f'darhom. Tant li John qal li t-terremot iktar qiegħed fuqu minħabba l-biża' li qed iħoss għall-familja ta' ibnu għaliex f'diżastri naturali hekk qatt ma tkun taf x'se jkun il-pass li jmiss.